Robert Abela beda l-indirizz tiegħu fix-xewkija jiftaħar illi għandu mitweda għal għawdex u sansitra reċiklati bl-ammont kbir ta' wedi mhux imwettqa mill-manifest elettorali terba' snin ilu fosthom il-breakwater ta' Marsalforn u aktar minn hekk l-isptar ġdid f'Għawdex illi Labour ilu jwedu 9 snin. Abela irid jaħbi illi l-inflazzjoni fil-pajjiż qed tiżdied meta fil-verità in-nies qed iħossu il-pis tal-prezzijiet. U teletilhom l-inflazzjoni. U f'Malta bil-kontra. Intant wara l-injora l-appelli tal-Ixluk Kajri u l-Kunsill Lokali Laburista ta' Marsaxlok Abela sostna li se jibqa' dej la darba jerġa' jitla fil-gvern. U għaddejjin gas mal-pjanċa! Aktar kmin indirizzat l-attività Amanda Spiteri Grek li bdiet twerwer bil-babaw fil-waqt li taċ tifhem illi fl-aħħar 13 sena ta' amministrazzjoni tal-Labor fil-gvern bħal daqs li kieku kienet niżla l-manna mis-sema. Ironikament Spiteri Grek wara medja ta' skandlu fil-ġimgħa fl-aħħar 4 snin u aktar saħet illi l-partit tal-Labor dejjem refa' r-responsabilità tiegħu. Amanda Spiteri Grek beżżat lil dawk li ma jridux jivvotaw lil Partit Laburista u b'mod mill-aktar sfaċċat u negattiv insistiet li l-Partit Nazzjonalista ma jħobbx lil pajjiż politika tal-passat tal-aħna u l-huma narrattiva antikwata. Il-Partit Nazzjonalista ma jistax imexxi dan il-pajjiż. Għax biex tmexxi lil pajjiżek trid tkun tħobbu. Aktar tard Carmelo Abela ftaħar bil-manifest elettorali int Malta fejn insista illi l-wedi tal-Labor huma patt. Li aħna dak li nwedu inwedquh il-manifest elettorali tagħna huwa patt magħkom l-elettorat. Madankollu fl-istess waqt l-istess Partit Laburista fil-Kunsill Lokali ta' Marsaxlok qed jinsisti li l-manifest huwa wieħed li mhux se jkun qed jagħmel differenza fil-ħajja tal-Ixluk Kajri u saħansitra ma jaqblux b'saħħa mal-manifest ta' Abela. Wattini darba matul din il-kampanja elettorali oħt il-mara tal-mexxej Laburista Lidja Abela u kandidata tal-Partit Laburista Alison Zerafa Civelli indirizzata attività politika apparti l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista jumejn ilu. Fid-diskors tagħha Zerafa Civelli qalet illi Robert Abela mexxa lil pajjiż fl-isbaħ żmien tiegħu. Tafu min mexxa dan il-pajjiż għall-isbaħ żmien tiegħu? Tafu? Il-Partit Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Dan wara il-protesti rekord ambjentali, tiġrif ta' bini, traffiku qawwi, żieda fil-popolazzjoni u wedi li sissa għadhom mhux imwettqa.